Lejlit li fil-Marok ikomplu taħdidiet importanti dwar il-ġejjieni tal-Libja, il-Prim Ministru Libjan Abdullah Al-Tinni żar Malta għal taħdidiet mal-Prim Ministru Joseph Muscat. Al-Tinni jmexxi l-Gvern ta' Tobruk li huwa rikonoxxut internazzjonalment. F'Kastilja hu l-Prim Ministru iddiskutaw il-preżenza tal-ISIS f'partijiet fil-Libja, l-immigrazzjoni, il-bżonn ta' gvern ta' għaqda nazzjonali u relazzjonijiet bilaterali bejn iż-żewġ naħat. Il-Prim Ministru Libjan Al-Tinni esprima sens ta' ħajr għall-lid ta' għajnuna li sab minn Malta, għalli permezz ta' Malta jaraw il-vuċi tagħhom fl-Unjoni Ewropea tinstema' iktar. Issa li jinsabu eqreb li jkun iffurmat gvern ta' għaqda nazzjonali, Al-Tinni sqar li huwa pożittiv li l-Gvern ta' Rikonċiljazzjoni se jmexxi lil-Libja lejn stabilità. Anke l-Prim Ministru Muscat saħaq fuq il-bżonn ta' stabilità fil-Libja u li jkunu stabbiliti l-istituzzjonijiet neċessarji. Għalli fid-dawl li din priorità Malta lesta tagħti l-għajnuna tagħha. Dwar il-migrazzjoni, suġġett li kien inkluż fid-diskussjonijiet immexxija mill-mibgħut speċjali tan-Nazzjonijiet Magħquda Bernardino Leon, Al-Tinni qal li saru diskussjonijiet dwar il-politika li faslet l-Unjoni Ewropea. Joseph Muscat qal li s-suq Malti huwa miftuħ għall-Libjani u fakkar kif Malta hija post ideali għall-investiment anke minħabba l-bażi legali li toffri. Bl-istess mod in-negozji Maltin għandhom iħarsu lejn il-Libja meta jerġa' jkun hemm stabilità. Intant iż-żjara tad-delegazzjoni Libjana se tkompli nhar il-Ħamis u għandu jkun hemm taħdidiet bilaterali bejn diversi ministri.